F'dibattitu fuq ir-radju fuq 103 FM komplet tispikka n-nuqqas ta' preparazzjoni mill-Partit Nazzjonalista fuq costings ta' wediet li qed jgħid li jrid iwettaq Bernard Grech jekk isir Prim Ministru. Fejn bjindemikol il-preżentatur innota kif Bernard Grech mhux ikollu costings bil-kandidat nazzjonalista Darin Karabot jeħel u s-Segretarju Parlamentari Alex Muscat pronti wieġeb iva dwar il-fatt li l-Partit Laburista qed iressaq proposti costed. Imma l-costings, il-programm elettorali, fih costings għaliex hemm ċertu miżuri li ma fihx costings. Issa l-argument ukoll ta' jekk hux costed jew mhux costed. Se jkunu costed u xek, ħafna mill-proposti intqal. Iva, ġifieri issa din iktar mill-costed jekk hux costed. Xubbat irid immur ovvjament tal-Partit Nazzjonalista x'jidher li m'hemmx costings u mbagħad mill-proposti minn dak l Saħansitra Darin Karabot kompla ma' Bernard Grech fuq il-passat. Fil-passat ukoll rajna l-viżjoni tagħna l-Unjoni Ewropea. Waqt id-dibattitu bejn Karabot u Alex Muscat spikkat ukoll id-differenza bejn Gvern Laburista u gvernijiet nazzjonalisti waqt iż-żminijiet ta' sfida. Mela ħaddieħor waqt kriżi ħafifa żied it-taxxi, żied il-kontijiet, żied il-fuels. Aħna waqt pandemija żidna l-pensjonijiet, naqqasna t-taxxi. Hekk ser inkomplu nagħmlu. Fuq ir-radju il-Partit Nazzjonalista kompla jisħaq li tiegħu biss tajjeb. F'dawn l-10 snin, nitkellmu dwar setturi ekonomiċi. Tieqaf. F'dawn l-10 snin ma nħoloqx settur ekonomiku wieħed illi seta dan il-partit jiġillu miftaħar bih. Din l-akkuża ġaba fix-xejn Alex Muscat li fakkar kif il-poplu jaf biċ-ċar dwar is-setturi ekonomiċi u l-impjiegi li ħoloq Gvern Laburista anki waqt pandemija. Il-poplu hemm barra jaf illi ħloqna ħafna niċeċ ġodda. Jiena biss nerġa' ngħid dak li kont responsabbli minnu jien. Investment migration ma kienx jeżisti f'pajjiżna. Nomad residence permit ma kienx jeżisti f'pajjiżna. AI u big data, boutique hospitality, international education, il-medical cannabis. F'kuntest ta' sinjali qawwija ta' rkupru mill-pandemija, Alex Muscat innota kif Malta qed tħares lejn il-futur b'ottimiżmu. L-ekonomija Maltija, l-iktar ekonomija li mxiet tajjeb f'dawn l-aħħar snin, best performing economy fl-Ewropa. Qatt ma kellna daqstant nies jaħdmu f'pajjiżna, qatt f'pajjiżna daqs illum għadna ħirġin mill-pandemija qatt. Ma kellna daqstant nuqqas ta' qatt. L-inqas rata ta' qatt li qatt kellna f'pajjiżna. Ta' mhux qed jgħidu Alex Muscat ta' dal-Eurostat.